Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla hija t-tifkira solenni tal-aħħar ikla tal-mulej. Illum qegħdin nagħtu bidu għal ċelebrazzjoni sħiħa tal-misteru tal-Għid ta' Ġesu. Dak li ser nibdew niċċelebraw il-lejla jitwassal fil-milja tiegħu nhar is-Sibt biċ-ċelebrazzjoni tal-Velja tal-Għid. Għalhekk inħeġġukom biex aħna li nġbarna għal din iċ-ċelebrazzjoni nibqgħu niltaqgħu kuljum biex niċċelebraw b'mod sħiħ il-misteru tal-Għid. Permezz ta' dan il-ministeru, Alla jrid juri lill-bniedem li issa spiċċa l-patt li hu għamel ma' Mosè u mal-poplu ludi dakinhar ġewwa l-Eġittu u beda patt ġdid mibni fuq l-imħabba t'Alla lejn il-bnedmin. Patt li m'għadux iktar is-siġillat bid-demm tal-ħaruf imċappas mal-koxox tal-bibien tal-lut, iżda bid-demm tal-ħaruf t'Alla li hu Kristu il-Mulej. Ħden l-artal qegħdin taraw ukoll iż-żjud ikkonsagrati dolodu hawn fil-katedral u li ser jintużaw fil-parroċċja tagħna għas-sagramenti tal-Magħmudija, tal-Griżma tal-Isqof u tal-Griżma tal-Morda. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla hija maqsuma f'erba' taqsimiet: il-liturġija tal-kelma, il-ħasil tar-riġlejn, il-liturġija tal-Ewkaristija u fl-aħħar it-translazzjoni ta' Ġesu sagramentat għall-imkien tal-adorazzjoni fejn aħna nkunu nistgħu nirriflettu fuq dawn l-aħħar mumenti ta' ħajtu. Nistednukom sabiex inqumu bil-wieqfa u nilqgħu fostna lis-saċerdoti.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U tieżies illum inġbarna flimkien biex niċċelebraw dak li l-aktar għandna bżonn, l-imħabba. U din niċċelebraw f'Ġesu, li huwa l-wiċċ ta' Alla l-Missier, li huwa l-imħabba li bih aħna nistgħu ngħixu u nkunu kuntenti f'ħajjitna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna miegħu flimkien ejjew narfu ħtijitna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla, aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma jingħata l-mewt ħalla lill-Knisja is-sakrifiċċju l-ġdid li jibqa' dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem. Il-qofol taċ-ċelebrazzjoni tal-Għid bil-qtil u l-ikla tal-ħaruf kien it-tifkira tal-ħelsien mill-jasar tal-Eġittu. Kristu huwa l-ħaruf tal-Għid tagħna li ser jingħata għalina biex ngħixu bih. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-mulej kellem lil-Mosè u lil-Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u għejdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu. L-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies u skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu minn naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dan ix-xahar. Meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi, b'ħobż bla ħmira u b'ħaxix morr u tikluh hekk. Għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jien ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-mweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu, jien Jaħwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu u jien x'ħin nara d-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqridkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Ejjew nitolbu s-Salm 115 li Ġesu nnifsu talab fl-aħħar ċena inwieġbu flimkien billi nkantaw. Il-kalċi mbirak huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Flimkien? Il-kalċi mbirak huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Xinrot lil-mulej għal-ġid kollu li għamel miej, nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il-mulej insejja. Flimkien? Il-kalċi mbirek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Aziza fajnejn il-mulej, il-mewt tal-bib tiegħu, jien għaddejt jekk bin il-għaddejja tiegħek, jien tħallejt li l-irbiet tiegħi. Flimkien? Il-kalċi mbirek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Lilek nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħajr
وسم المولي انسيا انتم للمولي الوادي تياي قدم البوبلو تياو كله فيمكن il calcim birak wa shirka maddem ta Cristo. Il calcim birak wa shirka maddem ta Cristo. San Pawl jikteb lill-insara ta' Korintu biex jispjegalhom xi tfisser l-Ewkaristija. Jgħidilhom li aħna u niċċelebraw il-quddiesa nkunu qed inġeddu dak li Ġesu għamel sakemm jerġa' jiġi fil-glorja fl-aħħar ta' żmien. Insegwu it-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti, jien irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara ratt il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi, wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl lill-Alla. San Ġwan jorbot flimkien l-Ewkaristija mal-ħasil tar-riġlejn, għax l-Ewkaristija hija s-sagrament tal-imħabba, mejxa bil-fatti. Nitħejjew tħabbira tal-Vanġelu billi nqumu bil-wieqa. Il-mulej ma'kom. Qari mill-aħbar it-tajba skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Eid billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-missier, u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel lil Ġuda ta' Xmul Iskarjota u daħħallu f'rasu li jittradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Għamen fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafardal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxutta omlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmon Pietru u dan qallu: int mulej taħsel li saqajja? Ġesu jiġbu: inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-quddiem. Qallu Pietru: ma jkun qatt inti taħsel li saqajja. Wieġbu Ġesu: jekk ma naħsellekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmon Pietru: mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll.
Għallu Ġesu, minnu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlif saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxejn. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Il-ħajja tagħna magħmula minn relazzjonijiet. Min jaf kemm relazzjonijiet għamilna matul il-jum li għadda, li qiegħed jgħaddi. Kemm tkellemna ma' xulxejn, forsi l-raġel ma' martu, l-uliet mal-ġenituri, forsi ltqajna ma' nies. Il-ħajja tagħna magħmula minn relazzjonijiet. Kif huma dawn ir-relazzjonijiet? Kultant ikun hemm ftit tal-ejra, kultant ftit tal-kompetizzjoni, kultant min jikmanda min jobdi, kultant nirrabjaw xi ftit, kultant nevitaw li niltaqgħu ma' persuni, dawn huma relazzjonijiet tagħna. Ġesu illum permezz tal-Vanġelu sempliċi li għadna kif smajna jixtieqna li relazzjonijiet tagħna ikunu relazzjonijiet ta' qadil il xulxejn. Ippruvaw immaġinaw ftit kieku ir-raġel jew il-mara jiddeċiedu fil-familja. Niddeċiedu li r-relazzjonijiet ta' bejnietna se jkunu prinċipalment ta' qadil il xulxejn. Jien se nipprova naqdil il-marti. Jien mara se nipprova naqdil il-żewġi. Niddeċiedi illi ir-relazzjonijiet kull darba li naħbtu flimkien u kull darba li naħbtu ma' nies oħra fuq ix-xogħol mal-ħbieb ikun hemm kelma waħda, il-qadi. Naqdu lil għaliex għax inħobbu lil xulxejn. Kif tkun id-dinja kieku, Kif tkun il-familja tagħna kieku? Kemm tkun sabiħa l-familja tagħna? Kemm jonqos id-gergir kieku, kemm jonqos id-dwejjaq, kemm tonqos is-solitudni, kemm jonqos l-inkwiet, kemm jonqos it-tfixkejl kieku ta' bejnietna. Kemm inkunu aħjar, kemm inħossuna aħjar, kemm għandu raġun Ġesu. Interessanti għax Ġesu il-Vanġelu jibda u li kien jaf li ġej minn Antalla u sejjer Antalla. U li kien jaf li kellu kollox fidejh, kollox is-sejt tal-univers, is-sejt tas-sema u tal-art. U li kien Alla, jgħidilna San Pawl. X'għamel da? Neħħa l-mantar minn fuq. Il-mantar u s-sinjal il-libsa li turi dinjità, li tagħtih valur bħala persuna, li forsi kienet tiddistingwih mhux bħall-oħrajn, mhux bħal l-iskjavi li l-sira, id lanqas libsa ma kien ikollhom imma xi ħaġa madwar il-qatt tagħhom. U Ġesu jneħħi l-mantar. Il-Vanġelu biex ikun iktar preċejs ineħħi ħwejġu kollha Ġesu. U jilbes fardal. Interessanti ħafna, San Ġwan jgħidilna li dan il-fardal mhux sempliċement poġġieh imma geżżuru miegħu. U l-verb użat juri illi tant geżżuru dan il-fardal li sar parti minn ħajtu, hemm il-kelma zoe, ħajja. Sar parti minnu, sar parti mill-persuna tiegħu. U tant sar parti mill-persuna tiegħu dan il-fardal, illi meta jilbes il-mantar, wara kif qalilna l-Vanġelu, libes il-mantar, il-fardal ma jneħħiex. Għax il-fardal jagħmel parti mid-DNA ta' ħajtu. Il-fardal hu essenzjali għal ħajtu. Ara ma mmurux naħsbu li Ġesu għamel xi att ta' umiltà. Le. Ġesu jagħmel att ta' verità.
Ara naħsbu li aħna meta naqdu nkunu umli, le, meta naqdu aħna nkunu veri, aħna nkunu nies b'dinjità. Il-bniedem, id-dinjità tiegħu bil-maqlub ta' kif is-soltu nirraġunaw mhux kemm jekmanda, mhux kemm għandu taħtu, mhux kemm jista' jimmanuvra bħalli kieku għandu pasturi ħarrikom lawnu lem, mhux kemm hu dominanti, mhux kemm hu aggressiv, le. Il-bniedem huwa bniedem ta' valur u ta' dinjità daqs kemm hu għaddej. Irridu nagħmlu l-esperjenza fil-familji tagħna, esperjenza fuq ix-xogħol, esperjenza mal-ħbieb tagħna, esperjenza ta' qadi biex dan il-Vanġelu jurina li għandu raġun. Jekk ma nagħmlux l-esperjenza, dejjem nibqgħu bid-dubji. Jekk ma nagħmlux l-esperjenza, jekk aħna stess ma niddeċidux li l-ħajja tagħna tkun ta' qadi, allura nibqgħu imkaxkra u influenzati mir-raġuni tad-dinja. Għad-dinja bil-maqlub tagħna l-insara, għad-dinja dak li hu fuq, dak li hu jibża minnu kulħadd, dak li għandu l-poter, dak li għandu ħafna flus, dak huwa l-iktar persuna importanti. Għalina l-insara, il-bniedem ta' veru, il-Kristjan ta' veru, d-disċiplu ta' veru, u dak li bħal Ġesu jaqdi. Il-ħasil ta' riġlejn li ser nagħmlu issa dan is-sinjal, dan is-simbolu, jalla ngħixuh illum il-lejla x'in imorru d-dar, jalla ngħixuh fil-ġranet li ġejjin biex din iċ-ċelebrazzjoni ma tkunx ċelebrazzjoni li tiqafaw, imma li tkompli fil-ħajja tagħna. Jalla l-kol kemm aħna bħal Ġesu ninżlu għarkubtejna quddiem xulxejn u naqdu lil xulxejn. L-aħħar kelma. Ġesu mhux biss jaħslilna riġlejna, imma Ġesu jagħtina lilu nnifsu biex nikluh. Illum qegħdin niċċelebraw twaqqif tal-Ewkaristija. Ara naħsbu li aħna meta niġu għaw il-Knisja għall-Qudiesa niġu biex nagħmlu xi pjaċir lilu. Jekk naħsbu hekk fimna ftejt biex ma ngħid ma fimna xejn mill-Qudiesa. Meta niġu hawn biex niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nħallu lilu jħobbna, aħna nħallu lilu jagħtina lilu nnifsu. Hawn il-familji ta' tfal li se jirċievu l-ewwel tqarbina. Xi grazzja x'don, x'rigal. Għaliex? Għax Ġesu jagħtina lilu nnifsu. Hawn ukoll il-ministri straordinarji ta' tqarbejn. Xi grazzja x'don rigal. Meta Ġesu iħallina naqbduh bidejna, iħallina neħduh għand dawk li ma jistgħux jaslu hawnhekk. Ikompli jkun rigal, ikompli jkun don għal dawk li huma l-inqas ix-xurtjati, għal dawk li huma dajfejn f'dawn il-momenti. Il-mulejja tina li nidħlu fis-sentimenti profondi ta' din il-ġurnata u nibqgħu ngħixuhom fil-familji tagħna ħajtna kollha. Hija drawwa qadima li llum iċ-ċelebrant jaħsel riġlejn 12 persuna magħżula minn fost il-komunità. Tifkira ta' dak li jagħmel Ġesu mad-dixxipli tiegħu fl-aħħar ċena. Iċ-ċelebrant ser ineħħi l-pjaneta u jilbes il-fardal u jaħsel ir-riġel il-lemini ta' kull persuna u wara jixxuttaħħomlhom.
Issa nqumu bil-wieqfa biex waqt li ċelebrant iħejji ruħu biex ikompli din iċ-ċelebrazzjoni irresqu it-talb tagħna. U tiżjes f'dan il-lejl qaddejs li fih il-mulej Ġesu qabel ma natalina ħaser saqajn l-appostli b'eżempju ta' mħabba fil-qadi ta' xulxejn ejjew nitolbu lill-Alla jagħti s-salvazzjoni lid-dinja kollha. Nitolbuk mulej, issawwab fost il-poplu nisrani spirtu ta' għaqda u imħabba. Atina li fl-aqda ta' bejnietna, id-dinja temmen li inti tassew Alla nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamel mulej li nkunu nixbħu lil Kristu sidna fl-ispirtu tal-qadi, li ma niddejqu xejn naħslu saqajn ħutna fil-bżonn u li nkunu minn tal-ewwel li nilbsu il-fardal tal-qadi nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Atina mulej, għarfin dejjem iżjed ċar tal-misteru tal-Ewkaristija, il-misteru tal-għid tiegħek, biex aħna uniklu din il-manna qaddisa nitbidlu f'dak li nkunu qegħdin niklu, nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Żomm idejk mulej fuq il-ministri tiegħek kollha b'mod speċjali is-saċerdoti tagħna f'dan il-jum hekk għażiż. Għamel li jsibu fik il-wens u l-faraġ tagħhom waqt li nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għat-tfal tal-parroċċa tagħna li qegħdin jitħejjew għall-ewwel tqarbina biex kollhom ħeġġa jilqgħuk f'qalbhom u jibqgħu jgħożżuk bħala l-akbar ħabib tagħhom tul ħajjithom kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, ilqa' t-talb li qed nagħmlulek. Aħna u niċċelebraw l-aħħar ikla ta' ibnek qabel ma miet għalina. Għatina li nikbru dejjem aktar f'imħabbtek u li nħobbu lil xulxejn kif ħabna hu biex ikun jissoqilna nissejħu dix-xibli tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Infakrukom li l-ġabra tal-lum tmur bris il-manteniment tal-kleru fid-djoċesi ta' Għawdex, grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Issa ser jibdew il-momenti l-aktar solenni taċ-ċelebrazzjoni tal-lejla, meta ser jitresqu l-offerti tal-ħobs u l-inbit li ser isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ħalli nofru lilna nfusna biex Ġesu jgħodna bi-ħbieb tiegħu li flimkien magħna jixtieq jaqsam din l-Ewkaristija.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-ħtiġijiet tal-Knisja Azza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emir tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nisuħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kien hu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna u rid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta nieklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu mxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek bla eda. Missier ħanejn, miċ-ċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun 14, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna noffrulek. Huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma wirresqu it-talbu x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu nata għalina, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-apposti u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġakbu, Ġwanni, Tumas, Ġakbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew,
Linu, Kletu, Clement, Sistu, Corneliu, Ciprian, Laurenz, Crisogonu, Giovanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom inna f'kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek fġieħ il-jum illi fih Sidna Ġesu Kristu tal-id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Bi Kristu Sidna, birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa għaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd. Jiġifieri f'dan il-jum ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Hekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr, birek, tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem, ilqaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej wagħti lilhom u dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem bi Kristu Sidna. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek, li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Giovanni, Pietru, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru Malċerlinu, Pietru, Felicita Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia u Anastasia, u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalhom fil-wird magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna.
Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Illum it-qarbin ser isir kemm bil-ħobs kif ukoll bl-imbit ikkonsagrat. Għalhekk it-qarbin isir fuq l-ilsien u mhux fl-idejn. Nitolbukom biex toqorbu lejn l-eqreb saċerdot waqt li nżommu l-ġabra u d-devozzjoni xierqa lejn dan il-mument.
nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox, li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jissoqilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Fil-waqt li qed isiru l-aħħar tħejjijiet biex Ġesu Ewkaristija jittieħed f'purċissjoni solenni l-artal ta' ripożizzjoni, ejjew irroddu ħajr lill-Alla ta' kull ma għamel magħna fi Kristu Ibnu. Waqt il-purċissjoni tal-Ewkaristija ser inkantaw flimkien l-innu fġieħ l-Ewkaristija miktub minn San Tomas d'Aquino. Wara li l-Ewkaristija titwassal fl-artal ta' ripożizzjoni, l-artal jiġi mneżża minn kollox u jibqa' hekk sal-ħin tal-velja ta' Sibti Lejt. Ġentilment nitolbukom biex fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni inħallu l-Knisja fis-skiet u l-ġabra.
Nitolbuk mulej Ġesu għal-familji kollha tagħna, għal-familji tad-djoċesi tagħna, mod speċjali għal-familji ta' din il-parroċċa. Nitolbuk għal-morda għal dawk li għaddejjin minn xi tip ta' tbatija. Kun magħhom int mulej, għatihom il-qawwa u l-għajnuna li għandhom bżonn. Dawk li għaddejjin minn mart, minn problemi ta' relazzjonijiet, diffikultajiet mal-uliet jew mal-ġenituri, diffikultajiet fil-koppja. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk